ġrit li ġbar natu kull ima wixandru sultan tas-sema. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja tmur tagħmel il-festa ta' San Albertu il-Kbir li kien isqof u dottur tal-Knisja. Il-ħsibiet li għandi għalikom jgħid il-mulej huma ħsibijiet ta' slim u mhux ta' ħsara. Meta ssejħuli jiena nismakom u nerġa' niġborkom minn kull fejn badkom il-sira. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa, nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina, inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina, inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Udisja b'suffraġġju tal-mejtin George Maria u Lina Galja. U Alla inti dawwalt li l-isqof San Albertu u għamiltu tassew kbir, għax bik għaraf il-aqqa tajjeb fl-imkien il-erf tad-dinja mal-fidi mqazza. Għamil jinħadnu sewwa t-tagħlim li tagħna biex il-erf tad-dinja aktar ma jikber f'kull fera tiegħu, aktar jenna narfuk u nħobbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. Jien Ġwanni smajt lil mulej jgħidli lill-Anġlu tal-Knisja li hemm f'Sardi iktiblu hekk, dan jgħidlek dak li għandu 7 spirti ta' Alla u 7 kwiekeb. Jiena naf l-opri tiegħek, inti għandek fama li inti ħaj, iżda inti mejjed. Stembaħ u tħeġġeġ f'dak li jgħat għandek imma li wasal biex jinqeridlek, għax l-opri tiegħek ma sibtomx perfetti f'għajnejn Alla tiegħi. Isa, ftakar f'dak li rċivejtu smajt, ħarsu sewwa u indem. Għax jekk ma tistembaħx niġik bħal ħalleel bla ma tkun taf is-sija li fija niġik. Madankollu f'Sardi għandek ftit uħud li ma tebbewx il-bieshom huma għad jimxu miegħi lebsin l-abjad għax hekk jisħoq ilhom. Hekk ukoll ir-rebbieħ għad ixid fuqu il-bies abjad u jiena mhux talli ma nħassallux ismu mill-ktieb il-ħajja imma nistqarlu ismu quddiem missieri u quddiem l-anġli tiegħu. Min għandu widnejn ħajjisma' x'jgħid l-Ispirtu lill-Knejjes. U lill-Anġlu tal-Knisja li hemm f'Lawodiċja iktiblu hekk. Dan jgħidlek l-Ammen, ix-xhud fidilu veru, minnu il-bidu tal-ħolqien ta' Alla. Jiena naf l-opri tiegħek u naf la inti kiesaħ u lanqas sħun, mhux li kont jew kiesaħ jew sħun, u hekk la darba inti bieret u la sħun u lanqas kiesaħ, jiena se nobsqok minn ġo ħalqi. Inti tgħid jiena għani, jiena setani u ma jonqosni xejn, bla ma taf li l-imsejken huwa int u ta' min jitħassrek. Inti fqir, għama u weri. Jiena tantik parir biex tiġi tixtri minn għandi depp imsoffi bin-nar, ħalli tistana u l-bies abjad ħalli jkollok x'tilbes u tagħti lajb tal-era tiegħek u wkoll ingwent ħalli tidlek għajnejk u tkun tista' tara.
lil dawk li nħobb jiena widdibhom wirrażżanhom, mela tħeġġeġ u indem, ara jiena fil-bib qiegħed inħabbat, jekk xi ħadd jismani u jiftaħli l-bib jiena nidħol għandu u niekol miegħu u hu jiekol miegħi. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. L-istess kif jien meta rbaħt qatt ma' ġenb missieri fuq it-tron tiegħu. Min għandu bidnejn ħajjisma' x'jgħid l-Ispirtu lill-knejjes. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqasqas bil-sienu, ngħidu flimkien. Min ma jagħmilx deni lill-għajru, min ma jgħajjarx lil ġaru, min ma jistmax lil bniedem ħażin, imma jweġġaħ il-dawk li jibżgħu mill-mulej, ngħidu flimkien. Min jislef u min ma jitlob xi max, u min ma jixxaħħamx kontra min hu bl-ħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Alla ħabna u bat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija għad nubietna. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew, dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u Kinani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba fil-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri quddiem u xxabbat ma' siġra tat-tin salvaġġ għax minn dik in-naħħa kien ser jgħaddi Ġesu. Kif wasal hemm ħares il fuq qallu Zakkew Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igemgmu bejniethom u jgħidu li wieħed għand midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej, ara mulej, nofs ġiedi ser nagħtih lill-foqra u jekk inqarraqt b'xi ħadd irodlu għal 4 darbiet iżjed. U qalu Ġesu, f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham għax bin il-bniedem ġej jfittex u jisalva il-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Mela eżis sentenza li qallu Kristu li Zakkew, qallu Zakkew Isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Naturalment Zakkew skanta kif Ġesu sejjaħlu bismu għal dan kif jaf li jisim li Zakkew. Issa għandkom tkun tafu li ma kellux fama sabiħa man-nies. Imma fil-fatt Ġesu kien qiegħed ifittex lil dan għall-bniedem għax anvolju huwa midneb irrid ukoll jisalvah. U l-ħarsa ta' Ġesu missitla qalbu. U allura Ġesu jistieder ruħu bidejh għalfejn biex imur f'dar Zakkew u kienet sorpriża għalih Zakkew minn daqshekk nies. Ġesu li jażel lilu bis-sajjat għalhekk nies bdew igemmu jgħidu li Ġesu mar jistrieħ għand bniedem midneb. Allura ħuti importanti ħafna mhux sempliċement ngħaddi sa għandek qallu Ġesu, imma din kienet id-drawa tal-Lut illi Ġesu rid joqgħod mal-istess mejda jieklu flimkien, jiftu qalbhom ma' xulxin bħal tnejn minn ta' ġewwa. Imma Zakkew baqa' mibluħ quddiem sorpriża bħal din.
xaqat ma stennija, xtaq li jara minn kien Ġesu u propju għax li jara l-Ġesu tela fuq dik is-siġra għax kien bniedem qasir. U sa Luqa jiddeskrivilna x'għamel Zakkew, għamel tliet ġesti sbieħ, niżel bla telf ta' żmien, laqa għandu lil Ġesu u kien ferħan. Eżis kien fihom xena, tara li Zakkew il-midneb u tara li Ġesu is-Salvatur sejrin id-dar tiegħu spalla ma spalla jisom żewġ tiħbib. U allura importanti ħafna illi stmaħ Zakkew lil Ġesu għax kien il-midem speċjali u skont id-drawa għamillu ikla. Imma malli Ġesu daħal id-dar ta' Zakkew daħal ukoll il-ferħ, qatt ma kien ferħan Zakkew, dejjem irrabjat u dejjem iddisprat. Imma x'daħal Ġesu id-dar imbidlet ferħ kbir. U Zakkew imbidel ukoll u hawnhekk nistgħu ngħidu li seħħet il-konverżjoni tiegħu. X'għamel Zakkew? L-ewwel fetaħ qalbu għall-istedina ta' Ġesu. Imbagħad fetaħ daru ħajidħol Ġesu u issa jiftaħ idejh biex isewwi l-ħsara li kien għamel u jrott lura għal 4 darbiet aktar dak li jkun seraq. Mhux biss u nofġidu qallu nagħtih lill-foqra. Araw x'konverżjoni saret. U allura ħuti Ġesu ir-rajt tajjeb nistgħu ngħidu li għannaq in-naġa l-mitlufa għax Zakkew kienet minn dawk in-naġ li kienu mitlufin. U allura eżis minn fhom Ġesu toħroġ l-istqarrija mill-isbaħ. X'qal Ġesu? F'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni. U dinja l-istadina għal kull wieħed waħda minna dal-għodu. Zakkew ikkonverta. U allura ejjew koll aħna nimbidlu kull kemm aħna għandna d-difetti tagħna, il-kull kemm aħna għandna il-fraġilitajiet tagħna, immorru għand Ġesu, nirranġaw l-affarijiet kollha u jibqgħu ċerti nilli noħorġu ferħana kif ħareġ ferħan Zakkew bil-bieqa. Aħna nroddu ħajr lill-Alla illum għall-erf li bih żejjen il-San Albertu l-Kbir. Nitolbuh sabi jagħtina l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema biex narfu nużaw l-erf tad-dinja għas-salvazzjoni tagħna. Ibad mulej l-Ispirtu tiegħek fuq il-Papa, l-isfijiet u s-saċerdoti tagħna biex mimlijin bil-erf tiegħek juruna it-triq tas-salvazzjoni nitolbu. Ibad mulej l-Ispirtu tiegħek ħajdaw lill-għorrief u l-istudjusi tax-xjenzi naturali ħalli bihom jaslu biex jifhmu li minnek tiġi kull għotja tajba u kull dom perfett nitolbu. Ibad mulej l-Ispirtu tiegħek fuq l-għalliema u l-istudenti kollha biex bil-ħidma tagħhom fit-tagħlim u fl-istudju jaslu għal verità sħiħa li inti nitolbu. Ibad mulej l-Ispirtu tiegħek biex iħeġġiġna fit-talb u d-devozzjoni lejn il-Verġni Marija fuq l-eżempju ta' San Albertu l-Kbir nitolbu. U tajjeb illum nirringrazzjaw lil mulej Ġesu li marbatinna x-xita mingħajr ebda mertu tagħna u nkomplu nitolbuh lil Ġesu biex jagħtina iktar xita biex l-art tagħtina il-frott tagħha nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba tagħna. Mulej Alla tagħna, il-qattar li din nagħmlulek illum fix-xejn tagħna. U għatina l-grazzja li bħal San Albertu
أكتر ما يكبر العرف تاعنا في الخويش تاع الدنيا أكتر يسخخ فينا العرف تاع الخويش تاع السما بكريستو سيدنا. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma qoddimek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti u id-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li s-sakrifiċċju li sir nofru l-kobor tiegħek jaqlanna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżugħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Xieraq tassew li nraddulek ħajr tajjeb u taġita nsebħuk mis-Sir Qaddis, għax inti waħdek Alla ħajju veru qabel kull żmien tibqa' dejjem u tagħmar f'daw li ħadd ma jista' jersaq. U inti waħdek tajjeb wajn tal-ħajja għamil teħlejaq tiegħek biex timlihom b'kull barka u tħenni lil ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu qtajja blat ta' anġli li lejlu nar jaqduk, jitaxqu bis-sebħ tiegħek u bla jeda jsebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien maħlejek kollha tal-art u bleħinna jfaħruk, nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewiet. Infaħruk mis-Sir Qaddis għal-kobor tiegħek għall-erf u l-imħabba li bihom inti għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem xbija tiegħek, fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsiebha. Ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-ħlejjek kollha. U meta ma qatx rida tiegħek u tilef il-ħbiberja miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk tħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawimthom jistennew is-salvazzjoni. U int mis-Sir Qaddis hekk ħabbejta d-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battinna l-ibnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem l-Ispiritu Santu, twilet Marja Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal b'xarat tajba tas-salvazzjoni lill-imsajknin, il-fidwa lill-imjassrin, il-ferħ lill-imniktin, biex itemm il-ħsieb ta' imħabtek tal-ilu nifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet qeret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma lih li mitwir xoħx ta' għalina minn għandek missir fuq dawk li jemnu bad bħala l-aqwa don l-Ispiritu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu
u jagħti l-milja tal-Qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddis dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li joħallilna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Mister Qaddis u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar huma u jieklu ħajl ħobs birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi bl-imbit raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej kull irkopa temil kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-awmin tiegħu għall-ħajja u jitloħ fil-lemen tiegħek. U aħna nistennew jiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu, is-sakrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt għall-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi l-Ispiritu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifkir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li jom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja, il-Ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu offerta, dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu, fil-qaddejja tiegħek George, Marija u Lina Galja, u fil-mejtin kollu li inti waħdek ta' fil-fidi tagħhom, lilna l-kollu li dek Missier Ħanina Tina, li mal-Verġni mqazzu Alla Marija, ma' San Ġużepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, ma' s-Saċerdot San George Preka, mal-qaddisin kollha. Aħna nistgħu nidħlu fil-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek fejn maħlija kollha meħlusa mit-taħsir tad-dnub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjem nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil mnuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna mistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisfew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja li d-dinja b'din il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Inħobbok, Signor Alla. Ta
Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uomo, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu l-Qaddisin kollha tiegħu nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollu nitolbuk biex dan is-sakrifiċċju li jibnek kordnanna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jispinna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija Tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlu bisafi, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għalli minna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.